Inselmo l semmolkom emi bedżina fil-programm iħor e kulħat jajtijaw fejna ħna n-ringrazzjokom mil-qalb tal-kommenti illi tibatulna Dana il-programm kif tafu kulħat jajtijaw jxandar il-ħamis mid-disa un nofs sal-axra nofs ta' fil-axija jiġi ripetut un il-ħat mid-disa sal-10 ta' flasġija u l-għada it-tnejn mid-9 nofs sal-10 nofs. Imbaħt jitqijat fuq l-istazzjon taħna Smash Talk li titħlu għalih per mesta s-situ www.smashmolta.com fuq gmail.com aħna pajis ingergru ħafna. Maltinu għawċin, da pajizna. Ingergru ħafna. Imma meta niġu biex nasserixxu il-vuċi taħna, kulla lura. U il-pinna bħal-vuċi hija arma li tista tintuża, tweġġa, imma min arma minar ma jinqatlu n-nis jekki possibli. ħaġa illi ħafna mill kandidati li ħirġin għal-Parlament Ewropew u li ma jafu xejdu għal-Ewropa, specialment għal żewġ partijt il-kbar, għax il-ħomor jitkelmu kontra l-blu, il-blu jitkelmu kontra l homor u ninsew li dinja kampanja għal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew bis suppost naraw kif il-Maltin u lawċin kolla minn għal-kuluri sejrin jibbenefikaw. Imma, daw huma il-kandidati illi, illi għanna. Intant, għal-program tal-lum fil-waqt nir li nir-ingrazzja li diretturi li għandi student li sintku indipendenti tal-kunsil lokali tal-gżira. Laħalli li kien kien is-sintku tal-kunsil lokali tal-gżira imma iperper il-bandira tal-partit laburista. Illum madux. Etnajt għall-avokat Dr. Konrad Borchmanġe. Grazzi tal l l vera pjaċir li fl fil-studio usmana. Eja nibdew minn dan it-trapass minn sintku għal partit laburista. Fejn id-deċidejt għamil t u sintku indipendenti Aħna nemmnum li ħafna mit niggiza kien l-insult l-poplu tal-gżira u l-poplu malti u għawċi, għax aħna l ewwel għabel kollox malti u għawċin, imbat juġu l-barranin, fuq dik il-kwistjoni tal-pompa tal-gżira. Pero xwassal biex ħadd tan deċiżjoni importanti fħajtek, anka politikament, meta llum nafu li ħafna nies anka li assoċjaw ruhom jew mal-Partit Laburista jew mal-Partit Nazzjonalista, kif derresto eh, sessir fil-kampanja għal parlament Ewropew huwa jina nista' ma noqotna mer xejn, ma noqotni laqgħ għax Dini il-mentalità. Eh, anka fl-attivitajiet li għamlu suppost. Biex ħajru n-nies jaraw il-talent li għandhom jekk di l-persuna tiġi membru tal-Parlament Ewropew. Meta il-verita għet juruna anka fid diskussjoniet li għet jisiru illi ma jafu xejdu għall-Ewropa u mux għet jajdunna kif Malta għat tiġi -e effettwata. effettuata. Pero int illi kont persuna viċin il-Partit Laburista. U temmen, u etta ripetutivament, temmen fil principi soċjalisti. Ma kien faċli biex tiddistakkar ruħek u tajt jien l-lum indipendenti. Xini s-situazzjoni? Ara, number one, n-ingrazzja ktar istadina u għal-gostu pieċer tijaj l-inkuna. Dġa muħi, et jajt mita s-enerġaw Mela, rigward li jien indipendenti l-lum, kienet ċaħġa li kienet ila ġeja. Ġifiri, l-iktar ħaġa li, li triggerjatni kienet dak il-vot fil-parlament kontra ħaddim, jina mal-Labor Party. Kont mal-Labor Party, għallin k'un eżatt, għax il-prinċipi tijaj u um ma soċjalistina ġej minn familja nazjonalista fil-verità, pero jien dejjem rrid inkun hemm għaż-żgħir. Inħoss u li qed nagħmel xogħol il-qorti, inħoss għal dawn -in l-inġustizzi li jbagħat iż Iġi da, da il prinċipju ti għajjina, mxej komplikat, l-inħobb nkunem għazzaj. Dik it dakil dak il-vot fil-parlament, jina t-għajt ma, ma Isabel, tħoss għal dawin il-nis. Għal-vot u jina da għanam najdu fil programmi ti għaj, kem dan kif kol il-pots tal-poplu, vot illi għal-iħbis kellu jirrizenja l-grupp parlamentari kollu laborista. Mux jissa għed jiprovaw jela' uħna u tlieta minn ministri illi votaw kontra jissa suppost eddinem biex jaraw illi dan il-rapport ta' 484 faċata jieġi implementat. Imma dana il-vot ta' insult għal-mewta da' zazuħ traġikum minn-habba xoll li sar negleġenti, xoll inkompetenti u ovvjament ta' volja il-rapport mm. ta' tlet eh, nis mażolin il-mħallef emeritus, ġożab mit il-peri ta' arkitet esperta l-orti Mario Kassar u l-auditur ġenerali ċalz de Guara ma' sabmux fil-rapport, pero mirriħa t t-in-ten ta' t u korruzzjoni. Ma' rapport ma' jizgħi. Il-għat li l-sintku ta' gżira disa s s Dġa. U daw il-noqqasijiet, rajtu mien? Ġifir fejtħol konstruzzjoni? Eh? Niftakar. U l-gżira <not> jgħu waħda minn <common>. lokalita. <reEL Għazgur, niftakar. Għadba kompost darba minn għom, mort il-gbir tal-planning, per għatlu għalfej. Enforcement mhux qed isir. Hemm dizastru. hemm dbatija. Tajjeb. U jissu ma taċka sida. Għat li s-sonnu enforcement. U għant protestajt fit tri U d-dispieċi nida lil għara li kont nirċi vil-kontinuament. Tajjeb minn għant in-nies, u batta minn protesta ok. Kontra dil-industrija, u jġu minn nisbis protesta. Inkont nistenna l-nimla, l-nimla triqsieħa bil ilmenti li kien ikolli. daw problemi li narom jien. Allora, meta ġraddi, għet għandhom jihdu x-xoqqaf moċta, għax inti jek għet meċi pajis, inti fl-interess tijak u tal-poplu, tajjeb li kollok. li kollok Istituzzjonijiet li qed jaħdmu għattarhom jaħdmu n-nies qed jarawhom jaħdmu n-nies mhux qed jaħdmu. Issa l-fatt li ntalbet inkjesta pubblika mhux ħabba l-każ partikolari biss, imma minħabba n-noqqasijiet li kien hemm. Ġifieri għandhom grazzi għal Isabel Wall. Mija fil-mija u jien pubblikament, anke l prim l kont fil-Parlament, jien nivota kontrik. kont rik. Tajt x'tajt jagħmel partit jagħmel lill-partit. l-kuxjenza tiegħi. Ma kiex tħallini norqot, meta għandek persuna minħabba di l-inkompetenza kolla, safat maqtula, tajjeb, u tmur fil parlament u tivvota kontra biex il-verita għalfej wassal għal dik, ma toħroġ xinu l-iskop? Iktar mill-li tivvota kontra. Kod vota favur biex nifmuni favur l-inkjesta publika. Ma n-kelma kukol pala kollega, l-insult. Illi dil-om ġibnija kważi t tilaq L-art. t Biex s-sir dina l-inkjesta ħala qalb ta' om um imweġġa bina wara li l-ewwel għalula li kien għadu ħaj l-isfar għax bit fil-bidu. Alula qiegħed man-nies li korrew l, marret l <coughs> <coughs> e, <coughs> e, Ma' marret l-isfar di. Inaqgħad magħha żewġa, allura ma webda -ma xampol Sofija, irriturnat lura imbagħad għamlu il-test ippruvaw il iċemplu fuq il-mobile, il-mobile tiegħu wieġeb, U emmek tom il-lokalita fejk il ta, mitfo, Pero kien insulta l-poplu malti u grazzi għal din mara mm -hmm. biss. Jina għaz nikkalkola il-mozzjoni li għamlet il-Partit Nazjonalista il liġit ġit miċħuda għax dik sare motivi politiċi biss. Yes, u grazzi għal Izabel li sare din inkjesta pero il-verita i Konrad. Il-ħafna minn dak li sirna nafu -na minn dal-rapport, effettivament, kull min jgħad fil-mester, kull min jaff kemm inti, kifu koll jiena, ċempilna, l-OHSA, l-Occupational Health and Safety Authority, unajdu l-om isma, tila dal-bini, maw direttura xejn prekawzjonijiet għas-sigurta. ħaj bazru s-sistema ta' dranac ta' dal-blok, jomi fejja dil ilma U kif intqal publikament dal aħar kull jitmejjel bik. E, Iprova ċemper it-telefon li jħorek joġbok. E, Iprova batem, għax aħna maħniġ responsabli. Meta għana numru ta' telefonat, sipp il persuna responsabli bħala security officer, jgħidlek, e, ma qed għetħallasni minn għetjibni ta' min minn jibni. Iġifiri, najdlu, iġifiri, jina ma stax najdlilek, Allora al ta dranaċ, ta l posta jista jaqa. Et jiġi blokkat sistema ta' drenaġġ tal-ilma. Tniġġis, mart konna soċjetà ta' dilettanti. fil fat biex biex ma ninsiex dal punt wara dik il-protesta l-għada tajjeb minn 120 sajt sa so gżira żgħira. Eh? 120 sajt kienem tilgħin f'daqqa. Eh? Tajjeb. 75 minnhom ġew is-siġillati bis-siġil tal-Planning Authority. 75, ġan 75 out of 120 sites, kienet jgħad muħazin xa kienem xie illegalita. Allora, għax protestajt jien? Kella, jessir, darba saħretta. Mġifiri dal illegalita jitba u Iva, dalla teċament, kollha nitmelhu, il-rapport ta' Sofija li għamelu ikkristallizza. Grazzi għal-ġurnalist Mekin, Mario Kassar u Charles De Guara, dawn il-nuqqasijiet li għallura issa għanna r riżenji ta' minn kien responsabli li marriċ l-inkjesta publika, issa għanna t-let ministri, iggwidati minn ministru wieħor, ġifir ġitonet n attart għanna l-Sivjo Xkembri, għanna il-Klint Kamilleri, għanna l byron Kamilleri, dan is sotto komitat li se għaraw li dak li għetjajt il-rapporta Sofija jieġi implementat. Imma, skużi, il-poplu ġin insultat, il-poplu ġi imweġġa. Issa qed tajdulna ħadd implementa wara li intom stess kieku stajtu kieku ma kien iċċal din mara. Għax jiena fraħtilha Liżabel Boniċi li tawa ġiħi Repubblika mmertilha fl-istess iweġġajt. Għax qed tieħu il-midalja minn min kasbrek, okay. minn min ma stmax bħala min min mastmax il-poplu malti. Min kajja li għandhom il-maġoranza fil-parlamentu u il-pappuwa u jisht imaxtru għatajjeb i-votaw kontra. Imma eja naqdu, da kienit id deċizjoni finali għara ħafna xsibiet il-li jinti spiċajt. Jammat kienem għaffar jitohra. Eh. Kienem il-kwestjoni tal-warrant. Eh. nistennaw il-warrant. Jann ġustizja kbira u. Da, għet il Is-sandek il-warin ta' għu. Jinkon ċermen eh? ta' ambjent Malta, ta' u fawissu ta' l-2022, u ċumbum, kontet namel kors ta' l dak' izmin. Ek, ħessre? Għazgu, minnħabba aċ waqqaf tillo. voċi jiferu għalli, għax ti pretendi. fil-politika biex nuqot bitċinga, iżomni xaħat bitċinga. Kif jgħu ma' dawk il-pastizzi kisħin tal-ħaxru illi għanna? Jgħu, Jina, jgħu, il jgħu, il-lejalta tijaj, ija n nis. Iġvek jekk partijt, jo b-nidem, jo ministru, da, et jajd li biex namen xaħġa ħazina, jo mani għaf dak li għandini għaf, jim mux segwi dak il-xismu, ġveri, jina ħallast prezz gbir biex jina nimxima mal-prinċipi tijaj. Ġveri, kont minn emmek, Gour, a, kod, a ta la, a, musik, u dak kien impjek għalik. Let's go, biex E, Kont qed taqla xi Mhux hekk u kont t nagħti l-kontribut tiegħi. Project Green wara l-ispiċċaj tiegħi u żaw dak kollu li ħdim tal-ħin biex jagħmluh fi Project Green u tweġġa'. Mela l-idea tiegħi użhom ħaddieħor ta' paga d-doppju tal-li jiena tajjeb u jiena spiċċajt insaffa, insaffar barra. Però ma kien dik ir-raġuni, m'għandux pjaċir bija għandu dritt. Skalli dritt n-fitxu, ma jien ma jina flus mux tiħaj ma rridomx. dik, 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 weġġatni, per dritt, u bħajta għaddej. dej Un kienem dik li xu tal-petrol station, li weġġatni ħafna u koll, għax di spiegajni għadik Il-pjan kien li nġi reddi kollat mal pajis kollu, għaralli li d-dem ħriċt il-partittani, z-dem xejt sewa, ta' Manuel Island. Kienem xizviluppi fuqa konna. Sissa xej. Għax laħal li jettinna minn fuq dal-istazzjon. sentenza f-29 april. Kienem sentenza li irbaħtu proset sentenza tajba ħafna, pero kienem dik it-toqba f sentenza illi xorta il-kelma aħħarija kella tiġi minn l-Enz Authority. Smajtu xaħġa? Sissa li. Ġven proġett. Wieqaf. Għall-lebda raġuni. Nistennu. Eh. Fadal ftit żmien. U mbagħad allura? mbagħad kien hemm il-kwistjoni tal-familja, Ma' jiena t tliet snin aħna nħamp jgħat f'dik l-aqda tal-Happy Parenting for Happier Children, naf li hemm qasijiet kbar li issa timmisshom bidejja jien stess, ma għamel xejn fuq dwara laqqas. Allora, meta tara dak it kolla. kollha, daw l-affarijiet kollha flimkien. Jien mhux posti iktaraw. il il vendikazzjonijiet li għamlu li eh. Dika ta' ambjent Malta kienet waħda minnhom imma dik kien diġà għadda ħafna żmien għax dak 2022 ġrat u ossa jiena rreżenjajt f'October ta' 23, ġifieri għaddaw fuq sena u fuqhom. Dak l kolla kollha flimkien, plus li ċertu azzjonijiet anke fil-kawża tal-Lens Authority, il-mod l-animozità li tkellet kelmet miegħi pereżempju President tal-Labour Party, ċertu nkejja minn kunsilli għaj stess tajjeb li l-partit ma jħux azzjoni fuqhom kien hemm perso konsillir għamil affida għavid ġuramentat fals. Għide fujda u l partit għattilom um u għamlu l t'awna Ta' unna kawxa ġazina. Mela, allora, hemm kukkanja siħa kontrija. Issa jek inti Ronaldo, tajjeb, jitfak ġotin u dattim kollu struzzjoniet li l-dama jassam tista tkun Ronaldo għahjar minnu. Laqqat xat skurja, u xat għatċajt. Ġveri, xinu l options jow titlaq, Jo, s-sebti miħor, jo ma t-labx futbol iżjed. Allora, kif ħabbarti il deċizjoni Inti, li issa sirt indipendenti. Għarrafti il-Prim-Ministru għabel? Le, kont fajta fil luq tal-Konsil Ġenerali, għax jajdu l-luq U batta da Ma Ma flaxċi, konti li xur l un-nizzele, għax jina mux b'nidem. Un-fajjar, il-deċizjoni il-bladdoċi ġifiri l-affariet namelom bil-ħsib. Il-fat li għaddink il-deċizjoni, għaxu e, bħatanka saqsegħu il-Prem-ministru dwarek, da' passoltu, passallura provajħorroċ mill-argument. Pero li l-ekki fa' li għate kissa li jessin kun dipendenti, avokati indipendenti u kol, l-avokatura ħankelmekax, propju dik kienet tuħda mill-miri għala astiddinte għal-program tal-lum, pero di kif fa' fettu mela minn filli inti isek marbut mar partit laburista. F'daqqa waħda inti independenti. Ħassejta l-effett fil-lokal tal gżira hemm reazzjoni minn nies isma'. Għamil e tsew li mort indipendenti u ma laqi għax tal-ħomor jew għax blu tal-blu kif isiru anka fil programmi li nagħmlu minn fuq dal-istazzjon. Tara l-laqizmu, l-ipokrizija u fl-istess l-ignoranza. Għax tajtin kif jistaj kolli ċaħat li jirrapprezentani u jitkellem għalija me ta' jiderċar li daw jilaqo xurxina l-interessi taħħom. Daħs ti dejk minnu, sa' kif għaffetu Ara, Għara, jina, dejem, mġviri, minn du konzer dem kont b'nidem, b'sibiet independenti, sens li l-deċizjoniet li ħatjen, dem ħattom jien, mġviri, għatma ħallet l-ċaħat jina il-familja tijaj stess ħaddu bi kbira kontrija, għax xreċt jo assoċjajt ruħi ma'l-Labor Party. Għifri, sagrifiċu kbir u tbatija, xinti il-familja tijaj kollox, ħaddu bi kbira, blikraħ. Allora, għamil sagrifiċu kbir biex jina. Allora, meta tibda ta' għara dal-affarijiet un bat, li b'daw morru kontra l-prinċipi tiegħi. U jina dejjem l-azzjoniet tijaj, jek u għet jarom, l-ohra, dejjem kontem ma' z-zajr. Anki Island, per eżempju, mux ġlida, favur z-zajr biex i għawdi. U l-arti U għadim temme? U ritta kosta kollo, xġifiri xej, maħallej xej, zomni, dak dakizmin, kienem prim-ministru differenti, u ħallini naħdem. Għalek, u għadda għu kont mortajja. Kont mortajja, Kont naffa eħat Taħseb li Għalli għalli għadda u koll minn ħafna f-farijiet negativi u pozitivi. Għin dajem għattek dwar għom muskat. Maqbilx maħafna minn deġizjoni tijaw veru, pero fej kontin bismi mismi għawin fuq l-affarijiet tijaj, tijaw dajem s poċ, dajem. Għifiri, dikħi għal-verita, n-ringrazzjaħ għalek, għax dajem kellu fija, dajem tani ir naħdem. Ma kien jaffiqijat mi għaj, li muxħan it-tradi شين كنت نعمل له اسمها اسمه هندخل له بالراس اللي بتشغل ودم هلا نهدم انك متى بروتستايت في الطريق كنت قاتله مثل ما قال اشتري اخرى اللي سوا عملت اجبري مش هاي باتي لك مش هاي ولا كاتسونيت اللوم لا اللوم كل حد يرجع بينا للكل هات وكل حد يلعب ايه ديسكسيونيت في كل دانيس ما نسبورتهم شي اكثر من خمس دقيقة. اه شي لازمو والهيبوكريسيا u l-ignoranza li juru ma' eħsa' eħjaħan nifokaw fuqek. Issa li jinti indipendenti, u għed taħdemu kolt avukat indipendenti. Nifraħlek, għax minna uftiti uħor nitkelmu fuq l osservazzjonijiet inizjali tijak f'dina biex najdu l-wek l-ewel sena l-orti bħal avukat. Għaw għed titkellem ma' veteran ta' 47 sena. Kif affettu Ix-xol tijak bħal indipendenti?

تلاح من الاخرين تدم لهم يا بني دم اساوتك اي مين شي حاجه يوم ما تخصكش اكتر من الاخ وفي البي بيستس يا إدلك اسما ياك من تشمل اخ تيرس اشلام ما كنش يخصني اكثر من الاخ قبل كنت ايما مبات ما بقايش. ومش من بني دم ويهت من هافنا هلا وكيف نسبيا قالوا من الناس يريل لتزاو Jiena, ħallast prezz, biex bistalik l la wal minn ikun, għaxaw minn un jorant, bi' rispet kollu, lej kolħad. Jiena, ħallast prezz, biex bista lek, ġifirinti, għandek ter-rikonoxi, li jiena batejt, u għadniet imbatejt, għax bistalik, bil-forsk għal-niħu id-deċizjoni. Deċizjoni. Independenti, konrad. ħala operat, najdleg il-verita, jiena nemmen. nista N-nista t-tad li mille? L-jessa spiċħa. t najdleg għal Għaxu ma jamlu l-kalkol li taħħom daw. Għajdu, da minn independenti għakar xoħ l-elezzjoni, mandu xħansi konsentku. Allura, xieġri, għajdu biex ma jamlu n-iċsara da. Għajar, n-zellu il-konsillera l-ohra. Għattife, talġiġ naħat. U għeket jamlu? Minn dur iżen jgħajt law, serenita assoluta. Il-kabel kien ikonna ġliet il-konsil dem jena rixin għalaw xnafjien, il-lum, anki mal-entitajiet, kif’ ċempel, ħabba xi problema, pup ma l-ewwel. Jaraw kif isolvu għax ħadd ma jrid. Għax jafu li issa m'iniex iktar, qabel qatt ma kont kontrollat, ta' ġifieri ma dejjem kont qisni kif taqbad tajt għandek ċertu boundaries ma taf ma sax taqbi zom Ma jeżistux. Fossok liberu. Liberu. Fossok ħieles. Jalla il-poplu Malti li huwa stwat. U għalhekk jiena nemmen fil-kunsilli lokali. Il-fat li daħlu il-partiti politiċi fihom għamlu Għazin ħafna, għon għajd l-kalfej. Number one, għem ħafna nistajbi, ma maħdiċi ċi ma partiti, għem ħafna. Li kieku, ikonna Kunsilli lokali, iktar bsaħħitu, għax inti għandek il-kontroll tal-partiti. U l-lum, għetnej xajn, kell għatma kelli f li ġi darba għan kun indipendenti, għatma b-sart li għan għaddi minn ċerti għaffariet, imma l-lum, il-fat li għaddej minna, naf kemm il kunsilli lokali, kunu ħafna ħjar b'nis indipendenti. Eh, ma dina hija rilevanti għax ħadd ma jitkellem dwarha. Jiena nsejħilhom il, kemm il-grupp parlamentari nazzjonalista kemm il-grupp parlamentari laburista. It-tnax li qegħdin hemm mingħajr vota qas nikkalkulhom. Daw għandhom jiġu xkupat il-barra. Però il-grupp parlamentari nazzjonalista għalija għatta tiġieċ laqa jisimaw s serdu jismu Bernard u l-istess għana l partit e, laburista. Din l-ħat minn dal parlament enormi li għanna bil privileġi kolla il-li jassumu un wara għara li jispiċa l-parlament imorru flimkien jihdu l-brendi u l-wiski u jamlu ċelebrazzjoni tuħra. Iwa ħat u kapaċi um fuq il-mertu tiegħu jew tagħha, u jajdu isma. Fuq dil-liġi għandi daċin għajt fuq dil kwistjoni għandi darxi għajt. Nana bħal issa tiġi il-mozzjoni ta' ġan Paul Sofija, probabli jisbicċaw jitkelmu il-kaptol oppozizjoni u t-nej minnaħatiju u il ministru u x-tnej t minna ta' minnaħatiju ta' ġewa u kullħat jajt issu l-verita li kienu ma stess illi rifjutaw li s l-inkjesta publika, dika isa ma t-ezistix, dika isa afterthought. Allora, inti kif tara din illi għanna parlament kbir, kbir enormi, ila, ila najdu għanna namlu sistema jew għanna distretti, jo malta namlu għadistretti u jo għadex namlu għad distretti. Pero, il-parlament biex inti tkun fiħ, ija strategija isa l-lobba taċċess. Sawa, no pera u flimkien, għalli tal jitla' u l-oppozizjoni titlaq kifini imma imbaħt ma natux opportunita li t-tillet partijt li jirfes fil-parlament. Fi 62 inta no, okay. Fi 62 kanna għammes partiti U għalura kellek il-partijt nazjonalista, għajan għajdu l-Borċo il partit demokratiku nazjonalista, Herbert Ganado, il partit progressiv, eh, Mabel Strickland, partit laburista, e għana id dom minto, u partit tal-ħaddi mansara, Tony Pellegrini, et natu eżempju. Kienem diversifikazzjoni ta' sibijiet, jidġildu, jitajru, jissortu pranks, e, eh, imma għalmenu kontajt isma. Dinija oba demokratika. Illum xejn. Illum literalment, ed naraw, Prim-Ministru assolutament li jiritu jgħamil, għax dan l-grup laburista ma jivvotawx. Umbat min jeddu, t għara. wara, id-dawar id-deċizjoni u għaxħom kolla ħarċajt, kienet umiljazzjoni illi fid-daw tal-rapport ta' Sofija il-parlament kollu kellu jġi xolt u s-sir elezzjoni għara. memx kwistjoni fu Imma din l izvilup ta' mentalita' indipendenti. Kif nistaw n-tejbuwa? Konrad. Ara, Il-sistema elettorali, kem tal-Konsilli u kem ġedik ġenerali, jamamula, mizz-żewx partiti, għal partiti. Da, lebda partiti mit il l-gbar ma jrit li jidħol xaħat fl-alqa. U l-poplu di, tantu huwa partġan, tant il-maġġoranzi u ma li l-poplu mux jara għadi, iktar ma jkunem, aħna l-unika pajis fl-Europa, mux fl unjoni Europeja, fl-Europa, li għanna ġiġ partiti biss fil-parlament, l-unika pajis. Maw xie li għandu ġiex biss fil-parlament. Fil-Europa kolla. Fil-Europa kolla. Ġivit ċekja, memx pajis jihor. Pajis u biss, aħna li għandu ġiex fil-parlament. Mx ħagħa ħazina. Għalli xandek tkun jovi jova. ċert li għawid uħrajn li kunu aħjar mizzoċ partiti. Li wieħed u 30 fil-mija, ko għajnajdlek, ma' interesat fil partit laburista. U laqas fil partit nazjonalista. U tara bir rispet kollu daċċwiċċ ta' kandidati ħirġin għal parlament Ewropew kull ma jeżisti f'moħħom. Jekk mal-Laburisti għajt kontra nazjonalisti, nazzjonalisti Jekk mal-nazzjonalisti, għajt kontra l-laburisti, u li hemm wieħed u 30 fil li ġi jaqgħu minnek imma titta xi ħaġa x'qed malta se l-Għawdex, se tagħmelha l-problema tal barranin li għanna fosta. x tagħmel t teddida li muqet t-semija ħat. Ma jinnin segwi stazzjoniet franċizi, tedeski u stazzjoni oħra anka dak ta' Turkija u jamlu għacħara il l-agenda ewlenija fil-Parlament Ewropew li ġej set kull armamenti. Il-bini tal-armamenti, min se jihu l-kontratti, min se jibilsu l kommissjonijiet il-possibilitajiet li armati lokali jindbatu per eżempju l-Ukrajina, għax qed jajdu datnax il kilometru il bod bis mill-laħar tal-Unjoni Ewropea u għallura jrit ikon armata l-esta biex tmur l-Ukrajina, inżalie minn NATO, in NATO u kol. U għallura ma jistax kollok fiduċa fil-President tal-Parlament Ewropew u fil-President tal-Kommissjoni von der Leyen li ġa għanda l-est laħadra tiġi ġieletta pala prezident tal-Kommissjoni Ewropea. Imbaħt malli li t-listi dak it terminu tiġa għettara li se tkun segretarju ġenerali tal-NATO. Iġi jem interessi finanzjari enormi. Dawn ir rappresentanti tagħna maltin li sejri. Jem xaħat minnom għed tkellem fuq dis ehm situazzjoni. Meta Emmanuel Macron, per eżempju, għal isma. Jumejnilu għal, għanibat il-soldati franċizi jek kemżu l-Ukrajina. Issa il-bira għal ma nix nkunu kodardi il-membri stati tal-Unjoni Ewropea il-li ġelu l-nistaxħom biex jinaqdu ma armata li t-twarħat ġelet l-Ukrajina. Fej sejrim b'daw l-elezzjoniet. U l-kandidati taħna em l-istasħħa normi ħat u għet jitkellem fuq dis situazzjoni il-għalix l-istess mezzola u l-istess von der Għalu, isma, da' mux jireċ mill baġit tal-Unjoni Ewropea da' barra dak il baġit t-tamel ta' xie iktar. Biex in nies iħalsu għall-armata tal-Unjoni Ewropea. Meta' l unjoni Ewropea twaqfet biex ma jisirux gwerer. Ekku pro. U naħseb, l-zminim bidel, I mean, u da' l-affajt jistaw jistaw jiġu evitati. Mela, jissa. Rajt l-intervista ta' Putin. في خفنا شتموت الانترفيستا ل ل ل ل ل عملوا ريتشنتمنت في خفنا شتموت وكل اللي فيها شتموت خفنا خفنا جفيري دا دم ابسا ال ال بايستيا اه دا كان افتين انكي ما ناتو باش مايرس او شلخ اه ودا انكسر دا الفتين تقول لي جفيري انت وهت اريت يارا لفاريت ساكا من تنسوني خزينا في <applause> الانيوروبيا ما نقبل شو الفي عنا نوفقو متى u la naqbiz fuq tal-familja. Tajjeb, għandek dbatijiet kbar u bat nof u dal-affarijiet. Ġvirin kitt fal, per eżempju, għalix fl-Unjon ħat ma jisaxijom, daw għalix il-medja ta' tfal fl-Unjoni Ewropea, għedem et tonqos, Malta u għed mill inqas li kopji Maltini kollha mit-tfal. Għalfej, għaxa bejna il-familji bizziet kbar. Għara l-gwerra, kienu kollom 6-7-8, tajjeb, il-lum, 1 kull familja. Et jaraw daw fej sejra l-Europa xtaħseb dik l-number one, liktar ħagħa importanti. Ja, problema kbira. Xitna għaj zvintaw il-pajizi. Pero, dik naħseb jena u Malta. Ma ma tessa moru fuq suġġett tal-familja. Malta għanna problemi gbar, propi għed titkellem fuq suġġett tal-familja. Nerġajn l-ek, lum inti għed t bdejt l ewwel sena jem, jina nerġan repeti l li 7 u 4 sena u fċertu għaffarijiet min kejja li sviluppi suppo strutturali u anka legali li saru, min kejja istituzzjoni li twaqfu u ħana abduwa fuq di tal-tfal, jina anka mill l-esperienza ti avukat. Naf, illi f'ditt kata Malta u f'ditt kata Għawdex, għanna l-lum realistikament. Missirijiet li l-lum ma jaraw l-lum li l 30, 33 sena, tittikka ta' Malta ta' il-għal li xkienem kustjoni, per eżempju, ma xaħat liġi mil-mara ta' dak li kun, u l-ftajim kien isma. Aħna neħdu se pitfall aħna, imbasta il-missir jiġi totalment ostakurat. Dif xejn ta' Malta ta' għana.

nistidnu l-doktor Konrad. Dala ħarrajnik e, fi klib zaħr ta' minuti. Tlet, tlet, minut, tlet minuti. Tliet minuti biex nkunu preċizi fu il- xandir titkellem mil-parlament. Mil Xkienet l-okkazjoni? U inti bċertu kautelax? Kont kawt, imma l-punt miltu. Kont kawt, Bittat talbuk titkellem dat-tlet minuti. Ażir t-tkellem fuq il-sujġet ta' inġustizji li għedha għedh s-sir ma' għedfalf dal-pajis. Sa' rridu namlu in li l-lum għanna problema gbira l-orti b'dal-ġen li għamilna. B'dal-roxmata baranin li għanna li għennet kvantita ta' kazijiet fejn irġil baranin qed jizdewġu nisa' Maltin Biex fuq bazi ta' dik skont il-liġi un bat iġibu il-ċittadinanza residenza. E ti kunem ħafna problemi il-listi ta'na tas separazzjoni tlet kwarti minna e ti kunu nis kun jomi bil-kem tista ti pronunzjom u jitħlu l-ek flawla aqqas jafu l-itteral meċ e jitkellem l avukati li qabdu li jikun inkarigat Pero semmejt punt illi huwa ħafna għal qalb avokati li għadmu fiħdan il-qorti tal-familja Minkejja kejja illi għaxen għadni niftakar mal-ministru Tonio Borġ, dakiz minn kien ministru tal ġustizzja u tal-intern kien u tnej zballiħor tal-politiċi ma niftakar il strada stretta numru 34 M-16 ta' deċembru 2003 u teħel lapida m eda għada l-inaugurazzjoni smaħħadi mux tal-orti tal-familja tal-bini tal-orti tal-familja u dik kienet meħtijġa illa lix l-Unjoni Ewropea li l-gvern malta għalt l isma għaqqas bissi konsidra illi t, -t, -t membru tal-Unjoni Ewropea meta mandkomx orti tal-familja kien il-kwistjoni jekk jiġix introdott id-divorzju jew le. U ma kienx rati organizzati biex jieħdu ħsieb l-interessi supremi ta' tfal. Fit-2003 ġa kienet dizastru, diżastru għax qabel 2003 il-kawzi kienu jitħaltu kollha mal-kawzi ċivili, kienu kien xie xi mit kawza fil-reġistru tal orti principali, jinkontin za' unajja ta' avukat għawek soq tal-baqari soq tal-bnedmin. Imma illum ma ti is-sitwazzjoni. situazzjoni l mediaturi daħħalna l-kunċet tal-medjazzjoni, għamilna il-Child Protection Services, ħeloqna l-appoċ. U xorta għadhom jisiru inġustizzi, meta ttiġi biex ikun hemm aċċess, kura u kustodja u kontroll ta' manteniment. U fuq das ma jtek titkellem. U tal Mela l-ewel net, il-proċess, fl-opinjoni u ta' tal-aqda ta' il-proċess u għazin. ċi sema di l-aqda? Happy parenting, Malta for happier children. Il-proċess u għazin. Fejt idħol il-familja, għandek element kbir ta' psikoloġija. Għandek il-bond bej il-missir u tfal, għandek il-bond bej l omm u tfal. Iġifiri, t-għadda bom daw fl-arena ma l tal-medjazzjoni u x'nafina u għandek ġiġ buldogs jidġildu l-avokati biex flok il-ġibu għom fl-imkien, iktar eferdu għom, tajjeb, mux għat-tahdem, mux għat-tahdem. U jina għamilt fit medjazzjoniet reċentement, un ninduna un l-atteġġament, bina n vera n-nisja bħala blidem voċej ferru, pero fejtlu dal-affarijiet, l-orti ot Għaxina nemmen li bil-kelma tajba f'daw l-affarijiet, tasal. Il-proċess ma jatix, per eżempju, ċertezza. Klient ma jafx sejġri minnu. Għandu l-sejvi fuq it-tfal u jħossa li ġit fuq unġustament, samet għanna, ma nafx. Iċ-ċertezza f'daw l-affarijiet hija importanti, kiku jina, per eżempju. Ndaxħal kunċet, ma l-għanna dil-kawza għoddimna d it-tinqata. mis saffari tija kem id-daxħal provi. Mux għandika kawzi. Tħaltilom issa, il-lom għaddejn snin, seba snin, bel inti it-tfal għall-argument għandhom sentej. Tajjeb, u għattarom, erba siħat fil-ġimma, tmin fil-ġimma, għandik li darba kol-15, viri jarom 26 ġurnata fil-sena da, out of 365 days, da jarom 26 days. Nisemmi l-ekkawza jien, kienet wahda terribli, mimlija violenza, damet sejra l-orti, wijħed u 20 sena ċinu li skop għandi klientiħor. Ma n disiplina disċiplina għal-til-orti. Biex ikon li tajjeb għalek daħal il-orti, da' l-kawza. U spicċa diħel u ħireċ il-ħabs fuq mantenement. Iġifiri, jek mandek ċertezza f'dal-affarijiet, un batteċi kollok suwiċiti. Ta' fil-sena l-ohra kena atletinu? Mux bil-fors. U ta' qabel sa' bil fors jina xie kultant impoġġi li l-nifsi. Fi' zraben ta' dan nis, nek ma' donna kikuġ rali, jakin kod ġen Taf li għandek raġuna għagġili. Bil-ġiġ ta' ħatta sessistu, il-mara di għamanda raġun, ju raġal di għamanda raġun. Ġvidaj kollok il-ġiġ ta' tort u ġili kollok naħa li tkun il-problema ġili kollok naħoħra li ħol-għaw, il-problema, Pero għana għedin għemmek suppost biex insolvu l-problema, mux biex inkomplu inkissru. U meta t-podġi fizz tagħhom da, u jena il klienti t-għaj nil-għom għajdli kollu, għandek tort, naf. U għandek l-umanita tal-bnietem t-tħolf dal x'da laffar. kinti, avukat li ma tħossx, għanke t-fall per eżempju, jena naf li t Miġen biex jaraw il-ġenituri, għax it-tfal ma jkunux xefu jiġri. jġri u ma jtinti tfal minn jaw il-tfal kontra l-ġenitur liħor, et jgħamil xsara kbira l-tfal tijaw stess. U dik li gbar problema li għanna, li mannix edukazzjoni tajjeb l-ġenituri, għandi għu għal-licenzja għal-kollox. Għaffariet li jisru biex tkun ġenitur, it's cool. Dana, Li kikun namlu edukazzjoni. Mil bidu, taf kem nifitaw kawzu problemi u njoranza. Le, għalix, għalix, Konrad, memx, strategija ta' pjanar. Per eżempju, kif inti tista? Għanna suppost avukat ta' tfal. Tfars mm, oħra. Et li farsa. Uffiċu gabuba. Għabel kien jintuża biex zommu il xku pi tfal, mux avukat għandu bżon. Et tfal, mux avukat għandu bżon. Et psikologi. Għana għetnajdu biex nispiega il-proċess. Kif mela. tista tara 50... 20 minuti u toħroċ rapport fuq? U um u tfal ikunu mawijin. Ġifiri, avokat bħal imħallef mux se jinduna. Mux ħajinduna, jek għandek persona, raġa li mara mara jowom li kollom uh, problema mentali, per eżempju, kif ħajinduna? Kif Jien li għaddejt minn ħafna affarijiet, per eżempju, ninduna. Mux jien għaddejt minn ħafna affarijiet. Allora, bnidem nkun naf jek u xijat ikun jowle. Pero, jek inti avukat li tuħu ħafna kawżu għalik numri, tispiċċa klient tijak id fil-ħajt, jek ma tkunx qed tħoss, u daw affarijiet li ma ġibhomx lura jekk inti għall-argument għandek dar u ftaħt kawża ta' u flok ħadit lek senti ħadit lek sitta. Forsi hemm kumpens, interessi u dal affajt u paċihom. Però tfal, kif ħaġibhom lura, kif ħad terġa' ċekkinhom biex terġa' tgawdihom inti. Tal-biki, sitwazzjonijiet tal-biki tijay, u għatta. L-għar ħagġa s-satam fl-opinjoni li ċaħdu mit-tfall tijaw. ċtista tamil l-għar? Jina ħjar il-ħab somri, mill-li mit U f'daw l-affarijiet, ekket namlu u l-autoritajiet, et ikunu kompliċi għal ditbatija. Tal-biki. Tal-biki kienem rapport reċenti ta' Child Protection. Rapport bajizd għall axħar Għax inti, it

minn flok it-tra l-medjazzjoni, tajjeb, il-ġenituri ġu s-sessijati. Laħjar mot? iqa' fuq dal fuq tal-istax. Għatiftaħ kamp importantissimo li minn s-san li t-leġumat erbaġumat uħra nerġaw nistidnu kax l listatana ija kbira biex probu nimiru fuq dal-programm. Qabel il-medjazzjoni, qabel, orti, konna najdulu il-orti ta' sekond dawla. Enti Inti t-tmur il-raġel u l-mara, dakizmin ma' kienxaw xaw gejs u eccetera, konna nibdew minn raġel u mara. Maru għoddim l-imħallef, l-imħallef valwom jizel l-argumenti taħħom, u dak il-ħin stess, dak il ġurnata. Ja ti isma, it-fall għan għamlu lo ekke Da' sekk manteniment u jek tridu istaw tipproċedu proċedu għal kawza. Il-medjazzjoni l-lum li għatill li ġit introdotta minn ħabib tijaj avukat me ta' kim ministru tal-intern fil-femma tijaj miġet ta' mel-ġit. Għax il-medjazzjoni qed intuza bħala arma Lew biex s-sira appuntament tal-medjazzjoni, ġi li ma nafx kem tittiskambja itra, għax il medjaturi u l-medjatriċi għajdu l fit-tali ġurnata, fit-tali ħin, l-avukat li jina ma nistax, n-somma, namlu xe l-istattaċi 20 data, biex fl-axar nkunu għal min għandu interes li ma s il-medjazzjoni, partikolarment dawk li kollu mitfall maħħom, mela zomma stiza kem jistajkun biex nilħaq nimla l tfal bil-velenu kontra fil-maġġora. U di li qed mis-sinti. Issa, li manni strategija ta' kif il-tletti maħal fil li għanna. t tlieta, Jacqueline Padovani Grima, Antonio Giovanni Vella u Abigail Ofaro, kolla nafom sew, mimlijin, Il-rikorsi li kull kuljum. Tantu ma mimlijin, Jekti ahnudaw, see, ferba see, zair, illi anka jekk tiħadmu dawn 24 sija f'24 sija bl-istaf żgħir illi għandhom u bil-faċilitajiet nieqsa li hemm fil-qorti ma jistgħux ħafu iżjed. Allura għandna bżonn sistema li qed tissuġġerixxi inti illi l-każ jissaffa. Qabel ma nħalluh jikkomplika ruh, issa inti kom din it-teorija interessanti ħafna li l-ewwel il-ġenituri għandhom il, il mal-ġudikant. Mm.

tkun tipo ta' struttura, aġenzija sejħela li trit. Li inti ta' min hemm l-ewwel, ġifi kollok psikologi kwalifikati li tipprovassik li besa x'inti l-familja l ħaġa importanti għal pajjiż. Ġifier inti investi hemmhekk. Waħna naħlu naħluhom fuq il-gay prides u dal-ħamija. Ma inti. Morna l-qorti, morna l-qorti, fetħed pereżempju l-kawża l Tiġi l-qorti din b'ċertifikati ta' psikjatri psikoterapisti, psikologi, riporta l-edukazzjoni mill-iskola. Tfal għadhom tikka, għadhom qed jiżviluppaw, għadhom aqqas fuq d-dinja, irridu nimlewhom bil-mediċini. Għax ma' hyperactive, għax hu mek. Meta mbagħad tagħmel mill-dawn l psikjatri, u psikiatra ta' id-lek darba ta' u del li għandhom inti dellek li għandu u dawn il-pilloli. U l-missir ma t-kun ta' U t u risposta minn psikiatri daw, psikiatri marrufin. E la jena għalt li l ben fattu fuq il-kelma ta'ħa. Iġi firri, ma' x orti illi edha t-disciplina li dal-abbu siqaf u ma' jepax isir. Inti is tissuġġerixxi għall-iskopijiet jiena kont involut f'ħafna kampanji fil-passat għal biex daħal id-divorzju, aħna bdejnieha, imma mbagħad kien hemm żewġ membri fil-Parlament fuq iż-żewġ naħat. Li qablu il illi resqu l-abbozz ta' liġi ma' il-kampanja tad divorzju Bdejni aħna u batejna leha? batejna leja xanka ġejna ikkundannati. Però, Inti għed t-sugġerixi l-ewel fazi iktar minn medjazzjoni għandu jkunem psikologi li għaraw il-pozizjoni tal-raġel u tal-mara u tal U kif għed tajdin din t-inħadja? Jina nemmen il-maġoranza taħħom dal każijiet ma jkunux għed jgħablu bejnitom il-ġenituri. Well and good. Pero ikunu eh, fit for parenting it-nej. Tajjeb, il-maġoranza taħħom jina nemmen li għak jkunu li jkunu fit for parenting it-tnej. Jekk l-evalwazzjoni s-sib li huma fit for parenting it li huma, titlaq nofs bin nofs. Ġivirinti kollok dritt, jekk inti parent fit biex trabbi, għandek dritt għal nofs il-ħin ta' tfal. Nofs bin nofs. Nofs bin nofs. Jina, bidak erba snin li, u tfal, tajjeb, għax inti mallis xeqleb il-mizin. Osfortunatamente il-mizin, mux xieqlepek, ta' ek, Eti t-fall, t ma t-ibqax missiru, muxin billi għajdu daw, ma t-ibqax missiru. Eti najd li kanna kazijiet t absent, kompletament absent. Kif jista jkuna, asħat jemmen fi d-dinja, meta t-tikbilo. Kazijiet jibku, taċ, kunu, jina, klienti t-jaj, l-istajjer taħħom, nafom, nafom blammet. Tal-biki, naf li n-nissiri ġenwin, jieġildu daw biex l laċċess, biex it-tfal ma jġux manipolati kontri għalli xtaħti dak il-ċans. Inti jek il-kawza d-dum l-erba snin: pendente li jtendek għadċest minn sijaz ġima. F'dak l-erba snin inti tlift it-tifel. Tliftu, u daw fil-qorti Ewropea, fġiħ kem ta'. Daw il-kazijiet li joħorġu mill-qorti Ewropea, unek ma jgħatux kasu. u kontra Malta, u li ġid Il-ġudikanti għandhom ikunu fil waqt li zommu d-dinjitaw ir-rispettaħom iktar severi, għax ħafna drabi ġulek, ċertu, eh, avokati xejn. Id-diskorsi ewlenin taħħom ikun għadu għazbeda. Għax mm. -hmm. Hal, fanna problema bit-tfal. Għax da mux dal-pilloli. Għax da għana mux għetit Għax da għetit għal jom iġifiri flokin si buċu Illi għajdu l-dal-avokati ifqu. l ewwel nibdew mill situazzjoni equality of arms. Kif għettajti? Mm -hmm. Iġifiri missiru jekk għandhom zewġ t tfall Mux ħanaqsmu għom fit-tnejn, kif s salamun, imma sej jkollhom nofs il-in. Ta' il li -l li -l t -t -t البale, u l li li u ma' skużi li għaxem il-mużew u t il-bale u jirit imur jela' Issa, kif se' jiġu implementati, konsiderando il tant saru diskorsi pal dawn fil-medda ta', ta snin. Anka jena għamilt, ħafna kampanji ma diversinis. Imma nidru ma tal-limnix il-lezzjoni l-għana taċ mem strategija kif iġo punta t-kawzi. Inti ma jistaxi kollok ġudikant illi għandu fuq il-lista 25-30 kawza. U li jirba 5-6 minn nombi jiridu jiddiskutu proplu problemi fuq it-fall. Jekk inti għandek tlet xieda f'kawza wahda jdumu sejrin jiġdu satejn. Apparti il frustrazzjoni ta' nisqora, jistenne għaxej u avukati jisimaw hemm bil-ħin ta' mitluf din hija ta' pjanar ta' strateġija. Il-kwistjoni i, ħan oħorġu mis-sala b'digrid li hemm forza jew inkomplu dar boħra ħan naraw xi Meta jkun sa dik ta' sara semmejt punt li nistgħu nagħmlu mhux programm serjes Allora, per essere il tmim tal-program tal-lum, il-dispiacini, inti bħala punt iniziali, issa li supposta għanna orti tal-familja, li vifat għadu mux orti tal-familja kif suppost. Għanna bini mux adekwat biex ikun l-orti tal-familja. Dakki nightclub, il-Kleopatra nightclub. Kena ħafna minnu imwaħal bit-triplaj u ġifiri t kollox, men privatsija xej laqasem kum għamar fejn avukat jistaw jiltaqaw privatament mal-klienti tagħhom għax il-kantina li hija kbira ħafna tinżamm maluqa. Naħseb biex iżommu bħala lukanda għal wirdin u għal ġridin. Imma biex immorru għallik privat, l-ewwel pass f'kawża ta' firda legali fejn ikun hemm għandu jkun skontint. dena il-kurudur tal-psikologi. Psikologi. Għallinti tas-sessja il-ġenituri u kollok u koll. Kampanja ta' edukazzjoni emmek stess. Iġu tamel l-assessment un battajdu isma. Daw l affarijiet tamelom xiex jaffettu għaw it-tfal in the long run. Daw kuma li ktar importanti. Għaxek inti tħalli l-om għall-argument li kolla l kura u l-kustodja 95% jgħagdi l-om ma tafx li jgħagdi u it-tfal kontra missirom il-ħsara ħatamellom di diħatamella. Kif jisir? Kif jisir? U għanki għab-missiriet li għamlu kax għax marreċin kun bajis d jina kontra l-bajis, par marreċin kun bajis d-diena. dik ma solvija għat. Ma solvija għat, għax bat it-tfal, il-missirom jibdaw raħu dak il-missir miskin li forsi dejem dieni kontribuċa, ċak il-bettra il bil-kent għal forsi d mal-missir, d-dieni Tista t l-istrutturi għandhom jgħinu koll il-ġenituri biex daw l-izbalji ma jgħamlu għomx. U di dil-problema li għetnajt jgħina, memm imkien bħalissa li issolvi solvija dil-problema. Uċa ġohra, konratiġ, għetimissu punti delikati u għallura jgħinħtiġu li nellaboraw fuq u mija, kif għetjiġi abbużata per eżempju il-violenza domestika. Mara, tritt taħrab mara liħor, mela, it-tifla tagħha biex tibqa' taċ ma' missiera fid-dar matrimonjali, propju biex it-tifla tipprovoka l missiera, ħalli missiera jider illi ħeb għat-tifla biex diti ġiri mbagħad um id-devow id-domestic violence unit, jarrestaw l missier, joħorġuh mid-dar fis-sjasa tgħid ta' filgħodu anka bil-piġama. Umbaħt, tersaq uddim l qorti tal-maġistrati, xini l-ewel ħaġa. Isma, għantik il-liberta mill arrest il-libertà provvisorja. Però itlaq li barra mid-dar. Mm. Tistajt li da' li qed paga ta' elf kif mit euro fi xar ħadd barra mid-dar għal kapriċċu l-er tal-mara tiegħu li qiegħda ma' xatt u għax ġiet indottrinata mitmuma l oppju biex toħlo incident fil konfronta ta' missiera ħalli dan jitlaq. Ħalli takkomoda l'hom. Imbagħad ma' Kasta do vi violenza domestika E tiħdinna, klieta, erba, 5, snin, u minn differenta liħor, il-xur. Mela, għarax spiejes zejda. Għala, mux bi spiejes zejda, kem etnaħluħin ħin prezzjuż Allora, narmu E jena E jittihdu vantagġi għbar mis sistema mis sistema li t zisti Allora, xiri t kolna illi fl-azla tal-imħalfin, l-azla tal-magistrati, dawir id-issa għanna r-reġimenta maġistrati daw id issa għanna rriġiment ta' maġistrati, għanna reġiment ta' emħalfin. Emżon illi ikunem nukleos li għajdu ma għanna edinaw biex naraw li n-implementaw il-konċetta ta' ġustizja t li għetissir. Imma li l inġustizja ma s-sir xiktar inġustizja pal li semmejt għanna kazijiet għaddejjien ta' raġel akkużat falsament li kien violenti ma' bintu, betta da' ma' kienx il-kas, Erba s-nin li beda l-kas u dan għam kieċi minn daru għadu għas beda bil provi jgħaw għaxem s li trittiġi traskritta u ma s Skużani Konrad id diretturi jgħaw jikmandawni ħajkollin għala il-program Iqtbulna itiag.smash gmail.com Grazzi, dottor Konrad Borġ Manxelli ġejt nerġaw nist N-ingrazja, il-direttur, n-fakkarkom li dal programm xandar il ħamiz bej id-disa u nofs u l-axra u nofs, e, jixxandar il-ħad bej id-disa u l-axra um ta' filaxija, jirġa' ripetut it tnejn bej id-disa u nofs u l-axra u nofs, un-baħt jit fuq l-istazzjon ta' għana smesh talk www.smashmolta.com ingrazja id-direttura gdwulna fuq smash e gmail.com jiena dottor Emi Bezzina. Emi Bezzina, skużawni. Flimkien ma dr. E, Konrad Borchmanxef. Flimkien ma diretturi simpatici tijaj. Li projbit mill-li insemmijom imman hobbo malfna. ingrazja għawkom u saħkem ma neġawim ta' għaw għal-programmi għor. Pallum 20. Inserwulkom.